Matul l-ewwel nofs ta' din is-sena seħħew xejn inqas minn 9 fatalitajiet kawżi ta' inċident ta' traffiku. Minn dawn 7 kienu rġiel waqt li 2 oħra kienu nisa. Skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar dan is-suġġett, intqal kif minn dawn id-9 5 inqatlu permezz ta' karozza, 2 permezz ta' mutur, persuna oħra bi quadbike u oħra b'van. Fl-ewwel 6 xhur tal-2017 seħħew 7599 inċident, 193 inqas mill-istess perjodu tal-2016, meta kienu seħħew 7792 inċident. Mill-inċidenti ta' din is-sena 425 seħħew f'Għawdex. Persuni li b'xi mod jew ieħor sfaw midruba hemm 946, jiġifieri 540 raġel u 406 nisa. Bħala etajiet l-iktar grupp tetali fih weġġew nies kien bejn is-26 u 40 sena. L-ikbar ammont ta' inċidenti ġie nnutat fil-lokalità ta' Birkirkara, fejn fl-ewwel nofs tal-2017 seħħew 600 inċident. Dan segwit minn Ħalqormi u San Pawl il-Baħar bi 367 u bi 303 inċidenti rispettivament. Intant l-iktar ġurnata li fiha saru inċidenti matul din is-sena kien nhar ta' ġimgħa, fil-ħin ta' bejn nofsinhar u 3 ta' wara nofsinhar. U l-ġurnata li fiha l-iktar indarbu nies kienet nhar ta' Tlieta.